Il-Ministru responsabbli mill-Korp tal-Pulizija Michael Farrugia kien skomdu quddiem mistoqsijiet ta' Net News dwar il-futur tal-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar. Ġurnata wara t-tieni dimostrazzjoni nazzjonali li fiha eluf ta' persuni talbu għar-riżenja tal-Kummissarju, Michael Farrugia ma rridx jgħid lil Net News jekk għandux fiduċja fil-Kummissarju u minflok weġibna fuq xi ħaġa differenti. Ħajkun hemm pressjoni biex il-Kummissarju jirriżenja? Il-pressjoni fuq il-Kummissarju huwa biex ikompli jassisti il-maġistrati inkwirenti fl-investigazzjoni li qed jagħmel fuq qtil makabru ta' Daphne Caruana Galizia. Għandek fiduċja fih inti il-Kummissarju? Il-Kummissarju dak huwa xogħlu, dak li se jkun qiegħed jagħmel u dak li se jkun qiegħed ikompli jagħmel. In-nuqqas ta' Michael Farrugia biex jgħid jekk għandux fiduċja jew le Lawrence Cutajar jikkuntrasta bil-kbir mal-pożizzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat fejn f'kummenti ma' The Times kien qal bla tlaqliq illi għandu fiduċja sħiħa fil-Kummissarju. L-aġir ta' persuna naħseb tal-Kummissarju nieħdu dwar il-mod ta' kif jisir x-xogħol fil-Korp tal-Pulizija. Korp tal-Pulizija li kull Kummissarju mexxih il qudiem jien nara dal-Kummissarju għandu jkompli mexxi l qudiem dan il-Korp. Sa dan it-tant fil-kummenti tiegħu ma' Net News, il-Ministru tal-Intern Michael Farrugia lanqas rid jgħid jekk tkellimx mal-Prim Ministru dwar il-futur tal-Kummissarju. Iltqajt mal-Prim Ministru biex titkellem dwar ir-riżenja tal-Kummissarju tal-Pulizija? L-affarijiet li nitkellem bejn il-Prim Ministru dak huwa ta' bejni u l-Prim Ministru. Il-riżenja tal-Kummissarju kienet waħda mill-items? L-affarijiet li nitkellem mal-Prim Ministru ma naħsibx li huma xi ħaġa li nqgħod imur nixxerret ma' kull imkien x'diskussjonijiet nagħmel. Inti jisa qed tgħid mhux affarijiet tagħkom jekk iddiskutejni ġdi? Le, assolutament le. Lawrence Cutajar huwa l-ħames Kummissarju tal-Pulizija f'4 snin u kien magħżul mill-Gvern wara li ta' qablu Michael Kassar irriżenja ftit wara li għadda rapport mill-FIAU dwar ħasil ta' flus minn persuni qrib il-Prim Ministru Joseph Muscat.